Artiklu mill-Aġenzija Eurostat innota li s-sena li għaddiet Malta kienet il-pajjiż fl-Ewropa kollha fejn il-gradwati ġodda l-aktar li jsibu impjiegi. Fil-fatt, waqt li madwar l-Unjoni Ewropea ir-rata ta' impjiegi fost il-gradwati riċenti ta' 83.5%, ir-rata ta' pajjiżna hija ta' 12% iżjed b'95.8%. Dan ifisser li jekk fl-Ewropa kważi 16 minn kull 100 gradwat ma jsibx impjieg, f'Malta ir-rata ibiss ta' 4 minn kull 100 jew 4 darbiet inqas mill-medja fl-Unjoni Ewropea. Pereżempju, fl-Italja terz tal-gradwati ma jsibux impjieg, sitwazzjoni li qiet minn darbit qar minn dik ta' pajjiżna. Fil-Greċja, aktar minn kwart tal-gradwati riċenti ma jsibux impjieg. Minn barra s-suċċess fejn jidħlu impjiegi għal gradwati, il-Eurostat jinnota wkoll li Malta wieħed minn 10 pajjiżi biss fejn il-mira Ewropea għall-2030 fejn jidħlu l-impjiegi għal dawk b'edukazzjoni vokazzjonali diġà ntlaħaq. Ta' min ifakkar li ġimilu il-Eurostat tippubblikat statistika oħra li wriet kif għall-ewwel darba fl-istorja ir-rata ta' gradwati f'pajjiżna qabżet il-medja Ewropea. Anke hawn pajjiżna u wieħed mill-ftit li diġà laħqu l-mira maqbula mal-Kummissjoni Ewropea bħala parti mill-Istrateġija EU 2030.